Se nsejjaħ issa lil Ivan Bartolo. Bibujar mill-Kunsilliera Nazzjonalisti li appoġġjaw lil Adrian Delija, il-membru tal-Eżekuttiv u ex-kandidat nazzjonalista Ivan Bartolo, esponent uffiċjali tal-fazzjoni Busuttil, indirizza lill-Kunsilliera u qalilhom li huwa mhuwiex traditur. Il-fazzjoni Delija tqis lil Ivan Bartolo bħala traditur minħabba li fl-aħħar ġimgħat ġabar il-firem f'isem il-fazzjoni Busuttil sabiex Adrian Delija jitlaq minn kap u jiġi sfiduċjat. Tikkundannawniex u ssejħuli traditur. La stajt noqgħod kwiet u lanqas stajt ma nagħmel xejn. U għax ftaħt ħalqi għax inħobb il-Partit Nazzjonalista, kont majjar traditur. Jiena naħseb li min għandu iħares lejn l-affarijiet b'mod oġġettiv, kont inkun traditur li kieku żammejt ħalqi magħluq u m'għamil xejn. Ivan Bartolo kellu qatt ta' dikjarazzjonijiet li bihom attakka lil Adrian Delija. F'botta lejn Delija li jħossu marbut mas-siġġu tal-poter, Ivan Bartolo qallu li l-Partit Nazzjonalista qatt ma kellu kapijiet, salvaturi jew rejiet. Għax fil-Partit Nazzjonalista aħna qatt ma minna ħadd salvatur jew re. Qal li kap irid jisma' ma jkunx iffukat fuq l-interessi personali tiegħu. Fil-Partit Nazzjonalista aħna dejjem kellna mexxejja lesti li jisimgħu u lesti li jisimgħu kritika. Aħna lkoll kemm aħna ma nistgħux inkomplu niffukaw fuq uġigħ jew aspettattivi personali tagħna. Ivan Bartolo għamel dikjarazzjoni surreali u qal li m'hemmx fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Il-kollega tiegħi ta' qabli semma il-fazzjonijiet. Nassigurakom li dan mhuwiex il-każ. Iżda kompla jattakka lil Adrian Delija u fakru li huwa wassal lil Partit Nazzjonalista għall-ikbar żewġ telfiet elettorali f'Mejju li għadda. U l-akbar telf elettorali fi żmien riċenti. Bartolo qal li taħt it-tmexxija ta' Delija in-nies m'għandhomx jżommhom biex jibqu fil-Partit Nazzjonalista. In-nies jitilqu minħabba li m'għandhom xejn iżommhom biex jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Bartolo spiċċa d-diskors tiegħu bħalma bdieħ bl-ibbujar tan-nazzjonalisti ta' Delija u kien hemm mingħajru traditur. Ivan Bartolo Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.